L-assoċjazzjoni li tirrappreżenta l-piloti tal-ajru l-ALPA wedet li mhumiex se jitħassru titjiriet anki jekk tasal li tiddeċidi li tieħu azzjoni industrijali fil-konfront tal-Air Malta. Dan intqal waqt li fil-qorti kienu qed isiru trattazzjonijiet finali dwar it-talba għal mandat ta' inibizzjoni li l-Linja Nazzjonali tal-Ajru qed tagħmel fil-konfront tal-ALPA. Dan sar bilan li l-Air Malta twaqqaf lill-piloti milli jieħdu azzjoni ta' strajk, azzjoni li jekk tittieħed tiswa lill-kumpanija €9,000,000 kuljum u tpoġġi lill-kumpanija f'xifer falliment. Id-dikjerazzjoni li mhux se jitħassru titjiriet saret il-ġimgħa filgħodu, jumejn wara li l-laqgħa bejn it-tmexxija tal-Air Malta u l-bdoti ma tat ebda frott. Ir-rappreżentant legali tal-Air Malta saħaq li bl-ebda mod ma jridu li jneħħu dritt ta' azzjoni industrijali iżda fakkar fid-diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa bilan li titjieb is-sitwazzjoni tal-istess linja tal-ajru. Bl-avukat tal-bdoti jgħid li dawn ma jistgħux jibqgħu jistennew id-diskussjonijiet jingħalqu. Fl-istess ħin li tenna li ma tistax tittieħed miżura li twaqqafhom milli jieħdu azzjoni industrijali u li l-piloti mhuwiex bħas-soldati li għandhom liġi li ma tippermettilhomx jagħmlu dan. L-imħallef Silvio Meli qal li se jkun qed jieħu deċiżjoni fi żmien li ġej, filwaqt li ddifferixxa l-kawża biex is-sentenza tingħata darb'oħra.